Merħba, nilqawkom għal-programm ieħor mis-sensiela qrajt dan l-aħħar. Illum se niltaqgħu ma' Joanne Sciberras li hija deputat librara tal-Malta Libraries, kif ukoll il-librara ta' din il-Biblioteka Nazzjonali li ninsabu fi hawnhekk ġewwa l-Belt Valletta. L-ewwel nett grazzi ħafna Joanne talli ospitajtuna din is-serje u llum mislilek twieġeb għall-mistoqsija. Qrajt dan l-aħħar. L-ewwel nett grazzi ħafna talli għażiltu din il-location. Jiena bħala ktieb għażilt The Lovely Bones ta' Alice Sebold. Mhuwiex ktieb li qrajt riċentement, kont inniftit li qrajtu però rġgħet qbadtu. Huwa ktieb għal qalbi ħafna għaliex huwa ktieb li laqatni ħafna emozzjonalment. Huwa ktieb dwar storja ta' din it-tifla illi sfat stuprata u maqtula on the way back home mill-iskola. U huwa interessanti dan il-ktieb għaliex naraw illi ir-rakkont isir mit-tifla stess minn din Susan illi tmur il-ġenna u tibqa' tara il-familja tagħha x'sar mill-qattil tagħha li kien in-neighbor tagħha u tara kif qed tiżvolġi l-ħajja u hi ma tista' tagħmel xejn. Huwa l-ewwel isiba diffiċli ħafna taċċetta illi m'għadix hemmhekk. Ma tistax tagħti l-input tagħha, ma tistax tgħin il-pulizija biex ittihom il-clues ħalli jsibu l-culprit. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar hija taċċetta li qiegħda f'dinja oħra però l-ruħ tagħha għadha xorta mal-familja tagħha. Laqatni ħafna għaliex dan kien mhuwiex il-tip ta' kotba li nħobb naqra jiena. Jiena pjuttost qiegħda fuq historic novels, imma kien ktieb li qbadt xtrajt minn airport għax kelli delay fi flight u sakemm wasalt Malta kont qrajtu kollu. Huwa emozzjonanti ħafna x'inti tara il-reazzjonijiet differenti tal-familjari tagħha għat-telfa ta' din bintom li qatt ma sabuha. U fl-istess ħin tagħti perċessjoni pjuttost oriġinali ta' x'inhija l-ġenna li għaliha l-awtriċi tpinġija bħala xi ħaġa pjuttost personali skont l-individwu. U qrajt li dan kien best seller, jiġifieri taħseb illi dan l-interess li għajem emozjonalment kien dak il-sigrit ta' suċċess tiegħu? Fil-fatt naħseb iva, dik dan huwa s-sigrit ta' dal-ktieb li eventualment fl-2009 sar anke film dirġit minn Peter Jackson. Għalli xu dak it-tip ta' ktieb illi tibda taqraħ u tajt le ħanija fax ma niflaħx iktar imma fl-istess ħin titkompli ħalli tara kif ħad iżvolġi l-istorja. Għaliex mhuwiex dak l-istereotype li qed isir l-investigazzjoni ħa tara minn qatel li din il-povra tifla, hija hi li qed tirrakkonta u li hu sabiħ ħafna illi fl-aħħar tal-ktieb hija tajt kemm hi sabiħa l-ħajja u nixtieqilkom illi jkollkom ħajja twila. Għandu dak il-ħafna traits emozjonali ħafna. Jiena nirrakkomanda jiġifieri. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna talli kont magħna Joanne. U grazzi mill-tit talli tospitawna hawnhekk fil-Biblioteka Nazzjonali sabiħa ħafna. U nirringrazzjaw lilkom talli segwejtuna aħna narawkom il-ġimgħa dieħla fl-istess ħin. Sadattant tibqa' qraw imqar nitfa' kuljum.